Davis Manja liġim għal-oħraġi sospis mill-irwol ta' head coach ta' tim nazzjonali tal-futbol Malti wara allegazzjonijiet ta' fastidju sesswali qed jaffaċċja allegazzjonijiet simili din id-darba minn persuni fir-Rumanija. Huwa kien coach ta' klabb tal-futbol Rumen u omm ta' plejer li kien jilgħab mal-istess klabb qed tallega li bina kien ġie ffastedjat sesswalment minn Manja. Din l-aħbar inħalġedda lodu minn sit tal-aħbarijiet Rumen li rrapporta li jom il-plejer tkellmet mas-sit u qalet li Manja kien qal il-bina biex jaraw film pornografiku flimkien. Skonta Manja beda jimmasturba qoddim bina. Hi qalet li wara dan bina waqaf istat ħażin ħafna, tant li kellu jtemm il-karriera tal-futbol tiegħu kmieni. Skont is-sit Rumen l-om qalet li Manja beda jneħħi il-bina mit-tim wara li rrifjuta l-avvanzi tiegħu. Qalet li darba minnhom fid-dressing room tal-klabb, Manja qabad lill-bina minn għonqu u tefgħu mal-ħajt. Hi qalet li meta saret taf b'dawn l-episodji konfrontati t-mexxija tal-klabb, Manja tkeċċa l-għada li qaltilhom dak li ġara. Intant fi stqarrija l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol l-MFA qalet li taf b'kull żvilupp rigward l-allegazzjonijiet kontra Manja. L-Assoċjazzjoni ħabbret li tnejn filgħodu għamlet rapport mal-Pulizija dwar l-allegazzjonijiet u stqarret li l-bibien tagħha huma miftuħa għal kull rapport minn xi whistleblowers oħra.